Filmati mill-ajru jirrakkuntaw ġrajja li bdiet tiżviluppa fis-sigħat li għaddew. Aktar minn 1500 resident tal-belt ta' Nixxiemi fis-Sqallija ġew ordnati jitilqu minn darhom wara li medda ta' 4 kilometri rdum ċediet f'daqqa nhar il-Ħadd. Ma kinux irrappurtati korrimenti. Popolazzjoni ta' 27,000 persuna, Nixxiemi hija belt fuq għolja fin-nofsinhar ta' Sqallija u tinsab ma' 28 kilometru l ġewwa mill-belt kostali ta' Ġiela. Fl-aħħar sigħat kompla jċedi aktar blat bil-konsegwenza li diversi djar spiċċaw f'xifer l-irdum fost periklu li jiġġarfu. Esperti qalu li dan ġara effett tal-maltempata ħeri li ġimgħa laqtet din iż-żona wkoll b'ħafna rieħ u xita. Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili qed iwissi li djar li jinsabu sa 70 metru mit-tarf tal-irdum huma f'periklu serju li jiġġarfu. Fl-aħħar jumejn l-iskejjel ta' Nixxiemi inżammu magħluqa. L-istess it-triq prinċipali li taqqat lill-belt ma' Ġiela. Is-servizzi tal-Protezzjoni Ċivili u l-Pulizija jinsabu fuq allert għal kull eventwalità. Is-Sindku ta' Nixxiemi Massimiliano Conti esprima tħassib għax minn ħin għal ieħor kompla jiġġarraf aktar blat. Il-ħsara kkawżata mill-maltempata ħeri fin-naħat isfel tal-Italja hija stmata li taqbes l-1000 miljun euro. Bl-armi l-quta kienu Sqallija u Sardinja.